His name is Jeremy, working in IT. He never questions why, he's always been. Tibda tisma' ħafna nies ikkantaw is-song tiegħek. Issa ma tibqax tiegħek is-song, issa xi ħaġa tisma' fuq ir-radio u mbagħad isek tfakkar li jekk innifsek jiena kelli x'naqsam ma' dis-song. Allura dik kienet hija xi ħaġa ma nistax nispjega eżatt, imma l-fatt li tibda tara nies minn pajjiżi differenti u nies fuq YouTube jikkommentaw xi ħaġa assistant li tiskriviha versa li. She walked into his life. She spontaneous indeed. Personalment ma tantx jiena daqshekk intis fuq Eurovision, imma hekk issa once qiegħed fih. She's like tomorrow, oh so decent. She just wants to play. You get so excited, strike, u feeling li istra vera diffiċli biex tiddeskrivi istra. Jiena personalment qatt ma daqqejt qudiem daqshekk nies. Xi norġa' barra ngħid. Time to follow her tomorrow. Jgħat il-bot mid-dar, taf kif? U imma mbagħad jekk tara dak il-warmth tal-Maltin, dik il-bandierek Maltija, l-istra. But tomorrow is away, so find a new direction and you'll be okay. Preżenza tal-Maltin vera tħassek, vera tħassek vera hekk comfortable u. Like tomorrow she is always one day away. I've been living more than half of my life in Malta, so I feel very Maltese. U kburi. Time to follow her tomorrow. She's like tomorrow, so distant. She just wants to play. Kif inkunu fuq il-banku tispiċċa tgħidilha kif konna siegħu, issa tkun tixtieq tagħmel sija gig quddiem dawk in-nies vera dak il-ferħ li tħoss fuq l-istage issa bih. It's time to follow her tomorrow. It's time to follow her tomorrow. Thank you, Europe. Grazie ħafna. Nerġu nitla tant kien feeling. Inti, ma jaġġar li ma niftakar xejn milli għamilna. Issa fuq il-video li tibqa' niftakar. Għax kont text isin. Tant ħadd il-maqabel. Nitella l-għar rasu naħseb jien. Għandek għal-għodu mendi ġbin. ċiti għajna ftit, It's time to find out which 10 countries got the most votes and are therefore qualified for the final on Saturday. Moving on to the 9th finalist. The 9th finalist is... It's Malta! Congratulations, we'll see you on Saturday also. Oh my god! Lot of gente think Jesus vera, vera, vera. Kif? Rajtkom, da. Il-level ċejta. Wow.
Tafu li għaddejna jew. Missier, tal-bent tal-President. Missier għaddis nixtieq vera nfaħrek tal-kobor tiegħek tal-ġid kollu li tajtna, naf li qatt għandna biżejjed kliem biex nibdew nfaħruk. Nirringrazzjak ta' kollu li tajtna permezz ta' l-esperjenza ta' relazzjonijiet ġodda li tajtna tal-laqajtna fl-imkien, tal-li ħallejtna naħdmu fl-imkien bħala familja u tal-li kont magħna tul l-esperjenza kollha. Nirringrazzjak ta' kemm inti missier perfett. Tal-missier tal-band Spiritu Santo. See you tomorrow.